In-numru ta' impjiegi li nħolqu f'Malta huwa id-doppju ta' dak fiż-żona euro. Ikkonfermat dan statistika tal-Eurostat ftit tal-jiem wara li rriżulta li pajjiżna għandu l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa. Filwaqt li fit-tieni kwart ta' sena, ir-rata tal-impjiegi li nħolqu f'Malta kienet ta' 2.8%, fiż-żona euro kienet sa 1.4%. Kien biss fl-Irlanda li kienet irreġistrata żieda ogħla minn dik f'Malta, imma differenza kienet marġinali għax it-tkabbir fl-Irlanda kien ta' 2.9% li jfisser 0.1% biss iktar minn dak f'Malta. Fis-sarija tal-Gvern intqal li ta' min ifakkar li matul l-ewwel 3 snin ta' din il-leġislatura pajjiżna dejjem kellu l-ogħla rata ta' tkabbir fl-impjiegi fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan wassal il-Kummissjoni Ewropea biex tbassar li anke din is-sena pajjiżna se jibqa' fil-quċċata fejn għandu x'jaqsam ħolqien tal-impjiegi. Il-Gvern qal li filwaqt li jilqa' dan ir-riżultat se jkompli bil-ħidma biex jinħolqu aktar impjiegi. Il-budget li ġejjin ser ikun qed jikkonsolida l-politika ekonomika u soċjali imħaddna mill-bidla tal-amministrazzjoni u jkompli jżid id-dinamiżmu ekonomiku ta' pajjiżna, qal il-Gvern fl-istqarrija.